Il-każ serju li seħħ fl-Orkestra Nazzjonali huwa inkwetanti u ħafna qed jistaqsu jekk kienx hemm abbuż ta' poter. Hekk stqarr l-eks deputat Laburista Jean-Claude Mikallef meta din il-ġimgħa kien mistieden għal programm Net Live fuq Net Television. Storja bħal din għandha tinkwetak qabel xejn. Għandha tinkwetak għaliex fuq żewġ lati, isma' dan għandek abbuż ta' poter u l-mistoqsija fuq ħafna nies hija dik. Il-kandidat tal-Partit Laburista spjega kif dan il-każ ta' fastidju sesswali u l-akkużi li qed isiru affettwaw direttament is-settur kulturali kollu. Qed nitkellmu is-settur li ġej minnu jiena, ġej minnu inti li huwa l-kultura. F'dal każ qegħdin nitkellmu li għandna persuna li ammetta u għandna lil kap eżekuttiv illi bħalissa jinsab propju il-ħabs għaliex ma natax bej. Illi wieħed jipprova joħloq sitwazzjonijiet oħra barra minn din, iva tagħti l-lok għaliex il-proċedura għaddejja. Iżda naħseb illi l-integrità ta' kull wieħed waħda minnha għandha tkun illi wieħed jara kif qed tiġi is-sitwazzjoni tiġi indirizzata. Waqt il-programm Net Live ipparteċipa wkoll in-notar Markej Sammut illi tkellem dwar ir-responsabilità politika li għandu jġorr il-Ministru Owen Bonnici. Ma jfissirx li l-Ministru blaħtija għax ma ġielx. Jiġifieri jien nista' nġielek, jien nista' anke ndawar wiċċ in-naħa l-oħra waqt li inti qed tagħmel xi ħaġa, ma ġeltekx. Intant dan l-istazzjon għadu qed jistenna tweġiba mingħand l-istess Ministru tal-Kultura biex jipparteċipa fid-diskussjoni fuq Net Television sabiex iwieġeb id-domandi li qed isiru dwar dan il-każ serjissimu ta' fastidju sesswali. Matul din il-ġimgħa anke l-lobby tan-nisa f'pajjiżna tkellem b'saħħa dwar dak li seħħ fl-orkestra u esprima tħassib li jista' jkun hemm xi ħadd f'awtorità li lest jagħmel cover-up biex jagħti dak kollu li ġara.